Kien ftit wara s-7 ta' filgħodu meta tliet esplużjonijiet f'daqqa eżżew in-naħa t'isfel ta' Malta u mal-ewwel ġriet l-aħbar li din ma kienx sajjetta imma kienet kamra tan-nar. Minn diversi nħawi deħed daħna kbira tila lejn isħab iswed u li kienet ġejja mill-limiti ta' Żurriq u Ħalsafi. Traċedja li swit il-ħajja ta' Lenard Camilleri magħruf bħala Żurriqi. L-isplużjoni seħħet fil-Kamra tan-Nar San Giuseppe ta' Ħalkirkop. Fil-fatt kienet is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe ta' Ħalkirkop illi ħabbret li Camilleri kien ir-raġel li sfortunatament tilef ħajtu f'din it-traċedja. Nardu karattru tajjeb kien. Talek waħdu u rajtu kien jimxi u da u jsallim li u ġeli konna l-gazzin nieħdu birra fl-imkien. Missa tlifna ras minnu, mux ħanaraw Viktorja. Ġifiri xoċ kulħadd. U kull min jafu, kull min jafu għat jafu. Id-despjaċeni għalik. Għalla persona taftit klim. Taftit klim u għet mill-irġil li għaw. U d-despjaċeni ħafna għalik. U t-tifel tijaj kien jitla kull jum u n-sirta kien xogħol illum. Għax kien il-laqqa ta' wkoll. L-isplużjoni ħażet fost l-oħrajn li residenti żriera li jgħixu fil-viċin u li ħafna minnhom ħassew il-ġiex tad-dar tagħhom jitredu. Bil-pulizija, ambulanzi u uffiċjali tal-protezzjoni ċivili jaslu immedjatament fil-post. Iżda l-ħidma min-naħa ta' CPD damet ma bdiet sakemm kien assigurat li ma kienx hemm aktar periklu fiż-żona tal-Kamra tan-Nar. Dan għaliex minn ħin għal ieħor baqgħu jinstemmgħu xi splużjonijiet żgħar. Fl-istess inċident kienu involuti wkoll żewġ irġiel ta' 63 u 72 sena rispettivament, residenti iż-Żurriq li kienu qed jaħdmu feliqi fil-viċin u raġel ta' 45 sena residenti Ħalkirkop li kien fil-kumpless tan-nar. Huma ttieħdu l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza fejn wieħed minnhom sofra minn xokk, f'waqt li żewġ persuni l-oħra sofrew xi ġrieħi. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Claire Staffrard Zammit li ħatret diversi esperti sabiex assistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata u li trid tistabbilixxi id-dinamika tal-każ u jekk kienx qed isir xi xogħol pirotekniku meta saret il-kamra. L-investigazzjoni tal-Pulizija fil-fatt għadha għaddejja.